Studenti li huma wkoll atleti fi skejjel post-sekondarji se jkollhom skeda imħejjija apposta bilan li dawn l-istudenti atleti jitħarġu fl-isport tagħhom filwaqt li ma jabbandunawx il-bank tal-iskola. Dan se jsir bħala parti minn skema tal-Iskola Nazzjonali tal-Isport li se tagħti d-daqqatit lil dawk l-istudenti li jagħmlu parti minn tim nazzjonali kif ukoll ex-studenti tal-istess Skola Nazzjonali tal-Isport. Is-sur ta' din l-iskola Robert Magro qal li l-etajiet ta' bejn is-16 u 18 il-sena huma kritiċi għall-atleti u għaldaqstant issostenu l-appoġġ li se tagħti din l-iskema huma bżonjużi. Ejja ngħidu għandek student jipprattika t-table tennis qiegħed ġewwa l-Emcast u għandek student ieħor jipprattika table tennis qiegħed ġewwa il-Junior College. Naraw it-timetables tagħhom flimkien mal-institutions hekk insibu slots vojta aħna intuhom is-servizz filgħodu. U bla dubju tajjeb u l-iskema wkoll hija miftuħa mhux biss għall-ex National Sports Students imma wkoll hija miftuħa għall atleti li formaw parti mit-tim nazzjonali rispettiv tagħhom. L-atleta Kej Testa se tkun qed tibbenefika minn din l-iskema. Issa qassam il-ġurnata sew għandi ħinijiet biex kemm nitrejnew kemm ukoll l-istudju, mhux se tikklexxa li ma lezzjonijiet huma importanti għalija. U kif ukoll huwa tajjeb li ħaj xorta li nkun tlaqt minn skola sport ħajbqa' jkolli support mill-allima u mis-sur Mastan. Minħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni Żgħażagħ u Sport Clifton Grima sostna li din l-iskema se tkun qed titfa' lill-istudent propju fil-qalba tas-sistema edukattiva b'mod li ma jitilfux l-opportunità li jkomplu jeċċellaw u jipprattikaw id-dixxilpina sportiva tal-għażla tagħhom. Din l-iskema se tkun miftuħa għal dawk li jattendu l-Emcast, Junior College, il-Higher Secondary, il-GEM 16+, kif ukoll is-Sixth Form ta' Għawdex.